Rġajt wessalt il-messaġġ ta' pajjiżna l-messaġġ. Messaġġ ċar mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kienet jieħu sehem f'summit tal-mexxejja tal-Unjoni Ewropea f'Zagreb il-Kroazja fejn il-mexxejja tal-Partit Popolari Ewropew ingħaqdu fuq pjattaforma diġitali. Waqt il-messaġġ tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista semma dokument li ħolqot l-MEP tal-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola rigward l-immigrazzjoni fil-Mediterran. Adrian Delija saħaq dwar l-importanza li dan id-dokument jidħol fis-seħħ u l-mexxejja kollha jkunu maquda f'direzzjoni waħda, ġusti ma' dawk li għandhom bżonn protezzjoni, sodi ma' dawk li mhumiex eliġibbli u ħarxa ma' traffikanti li jisfruttaw il-vulnerabbli, punti li l-Partit Nazzjonalista ilu jisħaq dwarhom fid-dawl ta' problema li se tkompli tikber. Rridu nkunu aħna minn ta' quddiem fl-Ewropa li nimbuttaw li ninsistu illi jkollna mekkaniżmi u mhux arranġamenti wieħed wara l-ieħor imma mekkaniżmi li jiskattaw immedjatament ħalli fil-waqt li nkunu qed insalvaw il-dawk illi huma f'diffikultà f'nofs ta' baħar, dawk illi ma jkollhomx id-dritt għall-ażil jintbagħtu lura minnu fih, imma mbagħad id-diżembarkazzjoni ta' dawk illi ikunu ġew salvati isseħħu f'portijiet madwar l-Ewropa ħallu mbagħad ikun hemm il-proċess ta' dawk illi jitqiesu u mhix economic migrants illi allura ma jkollhomx id-drittijiet illi ikunu fl-Ewropa u allura wkoll jintbagħtu lura u dawk illi verament jixirqilhom u għandhom id-dritt tal-ażil illi jitqasmu madwar l-Unjoni Ewropea. Is-summit li fih għandu sehem 40 mexxejja ta' pajjiżi fl-Ewropa diskuta sħubija tal-Albanija u l-Maċedonja ta' fuq fl-Unjoni Ewropea fejn ġie espress qbila sħubija tagħhom mingħand ta' mexxejja tal-Partit Popolari Ewropew. Intqal li l-Unjoni Ewropea ma tistax tkun kompluta mingħajr is-sehem tal-pajjiżi tal-Balkani tal-Punent. Il-mexxejja Ewropej qalu li l-kriżi tal-pandemija m'għandix twarrab il-ħtiġijiet ta' riformi fil-Balkani ewlenin fosthom id-demokrazija u s-saltna ta' dritt. Adrian Delija qal li l-kompletezza tal-Unjoni Ewropea għandha wkoll tinkludi l-Balkani għax dan hu dak li hu konformi mal-valuri tagħna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sqal li huwa kritiku li waqt li l-pandemija is-saltna ta' dritt ma tkunx imwarba m'għandniex inħallu li din tintuża bħala skuża biex tinkiseb aktar saħħa awtokratika, temm jgħid Adrian Delija. L-immigrazzjoni fil-Balkani tal-Punent u l-pressjoni li dinet toħloq fuq qatt ta' pajjiżi tal-Balkani u ħtieġa ta' azzjoni mill-Unjoni Ewropea kienet ukoll diskussa waqt dan is-summit. Għal dan is-summit kien hemm preżenti fost l-oħrajn il-President tal-Partit Popolari Ewropew Donald Tusk u l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen.